Kritika lill gvern fl-opinjoni pubblika s-settur tal-ambjent u l-bini u l-beħ tal-isptarijiet. Fil-Gazzetta Malta Today, l-editur Xavier Balzan irrefera d-diskors tal-Prim Ministru dwar il-ġenerazzjoni li jmiss u sostna li b'din ir-rata il-ġenerazzjoni futura se tkun qed tgħix f'pajjiż mibni żejjed. Il-pajjiż sostna Xavier Balzan u żgħir wisq biex jesperjenza l-bini li qed isir. L-artikolista Xavier Balzan appella biex il-poplu jitkellem ħalli l-policy dwar l-oli tal-bini tinbidel, jitkellem biex ma jinbnewx aktar petrol stations u biex iż-żoni ODZ ikunu fil-fatt żoni il-barra mill-iżvilupp. Balzan sostna wkoll li m'għandux ikun hawn aktar nies li għaxtu s-siġar iżda nies normali li jħobbu l-pajjiż u li jridu jibqgħu jgħixu hawn. U appella biex il-Prim Ministru jisma' l-appell tal-poplu li qed jappellalu ħalli issa jaġixxi b'serjetà għax din mhijiex kwistjoni ta' nazzjonalist jew laburist, iżda poplu li urrabjat b'din l-insensittività politika. Kritika oħra l-gvern kienet dwar il-beħ tal-isptarijiet u l-kuntratti skandalużi mal-Vitals Global Healthcare. F'The Sunday Times l-artikolista Michela Spiteri sostniet li l-Vitals irnexxilha tirbaħ l-offerta għal beħ tal-isptarijiet iżda issa ċediet dak li kisbet u bijat kollox lil Stewart Healthcare. Dan sar għal somma ta' flus mhux magħrufa anqas minn sentejn wara li rebħet l-offerta. L-artikolista sostniet li kollox juri li l-kuntratt oriġinali bejn il-gvern u l-Vitals qatt ma kien intenzjonat li jwassal x'imkien iżda biex jagħmlu profitt tal-Vitals. Michela Spiteri sostniet li jidher ċar li l-Vitals qatt ma kellhom l-intenzjoni li jmexxu l-isptar aħseb wara kemm jikkommettu lilhom infushom għal 30 sena. Dan joħroġ ċar mill-kondizzjonijiet tal-kuntratt li jispeċifika wkoll li dan se jkun estiż minn 30 sena għal 99 żieda ta' 69 sena.